Smainadwar Lanchli. Fil-kredu xnejdu jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista kollox li ħalaq is-sema u l-art mbagħad ngħidu dak kollu li jider u dak li ma jidirx mela għal xiex qegħdin nirreferu meta ngħidu u dak li ma jidirx għal xiex qegħdin nirreferu. Dak li ma jidirx l-ewwel li Alla ħalaq li ma jidirx huma l-anġli. Imbagħad dak li ma jidirx huwa r-ruħ tal-bniedem ukoll ħalaqha Alla. Ir-ruħ tagħna. Mela dan huwa artiklu jissejjaħ artiklu tal-fidi. Jiġifieri aħna nemnuh dan u qiegħed fil-kredu. Illi Alla ħalaq dak li ma jidirx l-anġli fost oħrajn. Mela, li kieku ma kienx hemm anġli, kien ikun hemm xi għaten, iva jew le? U li kieku ma kienx hemm xi għaten? L-iskrittura, l-Bibbja, tgħidilna ħafna ħmerijiet allura, pereżempju, fl-ewwel ittra ta' San Ġwan kapitlu 3, San Ġwan jgħidilna Ġesù ġi biex iħodd dak li jagħmel ix-xitan. Allura di gidba jekk xitan m'hemmx. U li kieku anġli ma jeżistux. It-tħabbira lil Madonna min ta' ilha? Kienet xi fantasija ta' rasa allura tiġi. Hekk jew mhux hekk. Mela, it-twemmin fl-anġli huwa artiklu ta' fidi qiegħed b'mod ċarissimu fl-iskrittura nafu illi għax hemm l-anġli wkoll hemm ix-xjaten anġli li rribellaw u nafu illi għandna l-anġli jipproteġuna għalhekk tagħhomna fost affarijiet oħrajn. Tagħhomna Alla għax iħobbna ħasbinna l-kollox. Mela, ħasbinna biex ikonna kumpan. Aħna għandna kumpan. Jiena membru fl-ordni jissejjaħ tal-Ġiżwiti. Wieħed minn tal-ewwel tagħna, l-ewwel minn dawk li kienu bdew l-ordni tagħna kien jismu Pietru Favre, dan kien jimxi minn belt tal-oħra biex imur jippritka u waqt li kien ikun miexi nafu ħallowna bil-miktub x-xieda li dan kien jitħaddet ma' l-anġlu kustodju tiegħu. L-anġlu kustodju tiegħu kien jimxi miegħu u dan kien jitħaddet miegħu. Kumpan. Dan huwa beatu Pietru Favre. Jiġifieri, il-Knisja terġa' tkompli turina l-verità. Illi aħna għandna kumpan, mela. Tgħid qatt kemm jien waħdi, x-solitudni għandi, ġieli qed twek, kemm inħossni waħdi. Kulħadd abbandunani, minti waħdek qatt. Qatt. Alla ħasiblek, qiegħdlek miegħek kumpan. Kumpan qawwi. Setan kontra ix-xjaten, kontra l-attakki kemm għandna bżonnu. Huwa kumpan ħelu li l-ħin kollu jikkontempla l-wiċċ tagħha u jfakkar lilek kemm hu ħanin u twajjeb Alla. Huwa kumpan miegħek f'kollox. Jekk Alla tak donijek kbar, għaliex tirrifjutom? Għaliex? Għax ma narawx allura ninsewx? Ejjo.
nemnu bisħiħ, fit-talim sħiħ kollu li tana ġesu Kristu. Ejjo, manħallu xejn barra. Għax inkunu qegħdin ninsultaw l-Alla. Alla tana l-anġlu u aħna ma nagħtux kasu. Alla tana l-aħjar u aħna nirrifjutaw. Nitfaħulu lura fuċċu. Dan insult. Ejju nifirħu, għandna l-anġlu magħna, m'aħna qatt weħedna. Jingħad dan mhuwiex tagħlim uffiċjali tal-Knisja, ma jingħad illi s-saċerdoti ġieli jiġu motija iktar minn anġlu wieħed biex jakkumpanjawhom. Dan jingħatek, issa jekk tittemnu emnu jekk le. Imma li hemm l-anġli dan jeħtieġ nemluh. Jien kull filgħodu malli nqum l-ewwel talba li ngħid hija lilu, ngħidha bil-Latin. Hawn min jaf jgħidha t-talba bil-Latin qabbadt il-Torinijiet jgħidwa bil-Malti, għax qatt ma tallimta bil-Malti għax għadu każa, ma nafa bil-Latin. Angele Dei, qui custos es mei, metibi commissum pietate superna, illumina, custodi, rege et guberna. Amen. Jalla nitalmu nitolbu anke b'dan il-mod, ta' spiss, nitolbu għax it-talb jur il-fidi. Nitolbuh ukoll lil dan l-anġlu li Alla ipprovdilna. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru liber u l-Ispirtu Santu. Amen. Barru fil-paċi ta' Kristu.